Preview. Il-lejla tajba l-kulħadd, eżis ħbieb minn anisti segwaxi ta' Kamra Sportiva. L-ewwel nett il-bieraħ kien eluq żmieni 26 sena. Nil-linker kienet ġimgħa fejn kienet impenjattiva ħafna u ċelebrazzjonijiet grazzi ħafna l-isħabi tal-futbol tar-Rabat, lit-tim tal-Kamra Sportiva u ħbieb u familjari oħra li għamlu din il-ġimgħa u ġurnata memorabbli. Eluq is-26 sena. Erġajna qbiżna sena oħra u propju l-għala tal-birthday meta jiena qed merħba is-26 u merħba lilkom mit-tieni post fil-klassifika. Nemmen illi issa il-kampjonat huwa magħluq ovvjament magħluq ġifieri Inter huma ċ-Champions Taljani ġodda, però hemm ġlieda għat-tieni post u dik hemm min jirraġuna isma' t-tieni u t-tielet mhux xorta li għax imbagħad fil-gruppi taċ-Champions League ħataffettwa ħafna. Nitkellmu dwar il-partita li waslitna biex illum nirbħu t-tieni post wara li ftit tal-ħin ilu il-logħba ġo Turin bejn Juve u Atlanta spiċċat bidruħ ta' 2-2 Milan jinsabu ġiex punti fuq Juventus, fuq ir-rivali Juventus. Kienet logħba li sfortunatament dal-istaġun kellna ħafna minnhom u bħalma qed kontra Lazio ħanerġa' ngħid l-istess frażi illum. 3 punti importanti imma performance disgustanti. U wieħed forsi jgħid isma' mhux l-aqwa 3 punti, mhux l-aqwa l ħadtu t-tieni post. Leta huma importanti u forsi iva importanti 3 punti. Però jekk ħanaspiraw l-is-sena d-dieħla nerġgħu navvanzaw fiċ-Champions League, jekk qed nimmiraw li naslu fil-final tal-Europa League, jekk qed nimmiraw li nsaħħu t-tieni post, ma nistgħux nilagħbu kif labna llum. Mela bdejna l-partita bdejna tajjeb illum ġara l-oppost. Għax aħna jew nejja jew maħruqa ma nagħmlux waħda li hija waħda tajba. Illum bdejna tajjeb. Bdejna tajjeb kellna ċans niskurjaw, kienet logħba tajba minn Okafor li kien l-error tal-gowl wara cross u lejn Christian Pulisic li xeħed fix-xibka illi qed li kien ħajitħassar però jien mill-ewwel qed ma kienx offside u għal darba il-VAR ħadmet sew. U dak l-unika gowl illi ta' lil Milan 3 punti. U kellna ċans ukoll nirtupjaw fit-tieni ħaf qabel ma spiċċat l-ewwel taqsima. Imma irħila fallejna ċans m'hemmx tagħmel u mbagħad fallejna aktar ċansis bejn 60 u 70. Però għalkemm ħanaqsam ir-rating fl-ewwel u fit-tieni ħaf, mela fl-ewwel ħaf ir-rating għandu jkun 8 minn 10. 8 minn 10. Però fit-tieni ħaf 4.5 jew 4. Għaliex ħadniha for granted ħafna. Nemmen il-difiża kienet tajba ħafna, però ovvjament imbagħad bdejna nitilgħu ħafna biex nippruvaw nsibu t-tieni gowl u bdejna ninqabdu ħafna. Tantu hekk fim minnhom laqtu l-lasta u lejn l-aħħar corner favur l-Empoli, id-difiża tal-Milan kienet aqoċċa. Hekk kienet id-difiża tal-Milan kompletament aqoċċa. Fejn ħallejna plejer waħdu
U salva tajjeb Manjan, mhux salva tajjeb Manjan, għax ma laqatx xut brasu b'saħħtu għax temel li kienu jiġibu. Ma nistgħux nagħmlu hekk, u mbagħad mal-Empoli batejna, aħseb wara jekk fl-Ewropa League niġu mal-Liverpool jew mal-Leverkusen. Għalkemm nemmen illi kellna titolari Leao nieqes u wkoll Olivier Giroud ma bedix mill-bidu, kien hemm ukoll Florenzi nieqes jiġifieri u Adli u Reinders u Adli ma bedix mill-bidu jiġifieri u nemmen illi sa biex ovvjament għaliex għandna wkoll ġlieda ġewwa Repubblika Ċeka nhar il-ħamis li ġejn biex nagħmlu l-pass li jmiss navvanzaw għall-kwarta tal-finali, però din imbagħad ma' timijiet żgħar. Il-ġimgħa l-oħra kellna mal-Lazio, ma tgħid Lazio ma tim li huma naqa' superjuri mill-Empoli. Però ma tistenniex illi niġu u nagħtu performance hekk mal-Empoli tim illi qiegħed jiġġieled biex iżomm postu fis-Serja A. Għaliex aħna jekk inti tara l-bidu tas-sena l-klassifika kollha telfa mal-Udinese, telfa mal-Monza, draw mas-Salernitana, draw mal-Bologna. Mal-Bologna minn dawn l-aħjar li labna għalkemm ħajja dawk il-famużi ġiex penalties. U mal-Frosinone ma ninsewx irbaħna hekk, ġifieri jiena nistenna illi suppost mal-Frosinone nerbħu bi-skor mhux daqshekk naqa' miftuħ. Jiġifieri jekk verament dak li qal il-ħabib tiegħi Jerry Cardinale, li definittivament mhuwiex qed inkun sarkastiku jiġifieri, irid jirbaħ l-unur jirbaħ għax huwa qal li jrid jirbaħ il-Champions League. Ovvjament jalla u nemmen illi qed jitkellem b'ottimizmu, ma jiena kapaċi ngħid irid nirbaħ il-Champions League, jiena kapaċi ngħid irid nirbaħ il-ballun tad-dieb. Però hemm bżonn din is-sena nfaqna 130 miljun f'10 players. Nemmen li Pulisic kien akkwist tajjeb, Loftus-Cheek kien akkwist tajjeb, Reinders kien akkwist tajjeb, Musa kien akkwist tajjeb, Okafor akkwist tajjeb u llum Chukwueze daħal tajjeb kellu ċans jagħmel ġiex tiblan ovvjament salva tal-Empoli. U jiena qed nisma' ħafna tmaqdir fuq Chukwueze għax 30 miljun għal xejn, 30 miljun armejnihom, 30 miljun tajnihom il-Villarreal bonus. U x'nisba' da kollu jiġi f'moħħi persuna waħda, Charles de Ketelaere. Kulħadd qal hekk imma din is-sena, kulħadd qal għax Maldini u mhux Maldini imma din is-sena qed naraw il-fatti kif huma. Li de Ketelaere qed jibilla ġifieri ma nistgħux nippretendu li meta inti tagħmel shift minn pajjiż għal ieħor ħadd tkun tajjeb mill-ewwel. Jiena nemmen li Samu Chukwueze għandu jingħata staġun ieħor mbagħad jekk istaġun li ġej jerġa' jkun ħażin u mbagħad hemmhekk nitkellmu mod ieħor. Però jiena nemmen li għandu jibqa' hemm. Jiena nemmen li jekk kif qalu Milan ħajonfqu 100 miljun fit-transfers, jonfqu 100 miljun fit-transfers, hemm bżonn li jiġu investiti fit-tliet plejers ta' kwalità. Dak li jonqos fit-tim, tliet plejers bħal Theo Hernandez u Leao, Pulisic u hekk. Jiġifieri, bażikament jekk nista' jeżbal l-Empoli din jattini logħba bil-coach il-ġdid. Logħba bil-coach il-ġdid u diġà jagħmel differenza il-coach, ġifieri jiena nemmen illi wkoll jidher illi skont is-sorsi informati kif jien informat jien minn Milan u minn dak li qed jintqal fuq il-medja għalkemm il-medja xi kultant ma tixtem minnha. Jidher illi Stefano Pioli baqgħu xahar u nofs bħala coach ta' Milan. U jiena nemmen illi nirringrazzjah ta' kull m'għamel speċjalment l-sena tal-lig fejn ħadd ieħor kien ġabed iċ-ċelebrattinist illi mbagħad tilfu. Imma din is-sena ovvjament ħajħodha tal-kartun, imma dak mhux punt. Jiena onest nirringrazzjah, però issa wasal iż-żmien biex ovvjament kull bidu fil-ħidmu naħseb it-tmiem ta' Stefano Pioli wasal kif ukoll qed jissemma li kun issa jeżbal Allegri jidher illi mhux se jibqa' coach ta' Juventus ukoll u nixtieq ngħid fuq da vera bħalissa Inter kellhom staġun mill-aqwa illi naħseb għandhom l-aqwa tim fl-Italja u kienu dominanti ġifieri, però jiena naħseb ukoll illi għadha bitada it-tmexxija ta' Simone Inzaghi ħadd jieqaf minn fuq it-tim ta' Inter ġifieri nemmen li għadha bitada ikollu jitlaq, ġifieri li qed ngħid
coaches bħal Sir Alex Ferguson li jekk min issejjer żball nagħmel kważi 30 sena, 28 sena jew 27 sena. Jekk min issejjer żball illum ma naħsibx il-rari ħassiba ġifieri. Laqqas naħseb Erik ten Hag stess, ġifieri biex coach jagħmel dawk is-snin kollha ħassiba rari ħafna. Jidher ukoll li għandna naqgħu kummenti mela ħabib tagħna Mark Schembri, l-YouTuber tagħna, m'għandniex li daqattini post tinkwetax, jiena nemmen li l-Juventus ma jiġux top 4. Onestament ma naqbilx, ġifieri jekk min issejjer żball issa Milan imisshom away mal-Fiorentina li ilna ma nerbħulhom mill-2021, ġifieri laqqas is-sena tal-kampjonat kienet tlet logħbiet li konna tlifna waħda minnhom il-Fiorentina away, ġifieri jiena nemmen illi l-ġlieda ħatibqa' hemm. Jiena nemmen li l-Juve ma jiġux top 4, ġifieri dan huwa l-istess kumment illi qal Mark Schembri. Le, jien ma naħsibx li l-Juventus ma jiġux top 4, bażikament naħseb il-Bologna dal-weekend tilfu ma' Inter bl-iskor ta' 1-0, in-Napoli minn issejjer żball ġew draw 1-1 u jekk forsi l-Fiorentina onestament nix niftakar kemm ġew dal-weekend. Skużawni, il-Fiorentina l-lejla Fiorentina Roma, ġifieri logħba li tħollu torbot, ġifieri bid-draw jkun jaqbel ġiex timijiet, jiena nemmen il-Juventus nemmen illi kapaċi jitlu mal-ewwel erba'. Mela, reġa' kummenta Mark Schembri laħqukom magri għax 19 lik fil-ground. Ekku, dik hija l-verità, il-verità hija dik, ġifieri għax jekk niftakru sew fl-2006 Inter ma ħadux il-lik fil-ground, ħadu l-lik wara il-Calciopoli ħaduh mit-tielet post, ġifieri jiena naħseb il-lik jintrabaħ biss fil-ground mhux b'dak il-mod, ġifieri nemmen li jonqoshom kampjonat ieħor biex jieħdu t-tieni stilla il-vera tieni stilla. Fuq nota oħra mela sta ovvjament dak li kellex ngħid dwar il-logħba ngħidu jiena nħobb nagħti rata lit-tim ma nħobbx nagħti rata player individu għax jiena nemmen li mhux player wieħed ikun hemm fil-ground, però r-rata hija 5.5 u dak il-point 5 ġew 3 punti xi kien draw jew telfa naħseb bil-outri, ġifieri bażikament ħanerġa' ngħid kif bdejt il-programm per 3 punti importanti ma' performance diskustanti. Ġifieri l-verità mhux ħanibqa' ovvjament ħadna t-tieni post, ġifieri però rridu nistennew ħafna iktar aħjar speċjalment jekk qegħdin nammiraw biex nerġgħu nkunu top fl-Ewropa. Mela, qegħdin nisimgħu ħafna qabel nagħlaq dil-ġimgħa qegħdin nisimgħu ħafna għajdu dwar il-PIF, il-Public Investment Fund illi huwa l-iktar grupp senjur fid-dinja illi ħajakkwista lil Milan qed jgħidu hekk. Mela, il-ħaġa hija Jerry Cardinale sa 15 ilu flimkien ma' d-diriġent ta' Milan Zlatan Ibrahimovic illi naħseb reġaqqat it-tim u beda jieqgħu naħseb fl-2024 kull ma klifna telfa mal-Monza, ġifieri nemmen li l-progress mill-ewwel round sar ħafna. 15 ilu Jerry Cardinale kien jgħid l-Ingilterra ma' Zlatan Ibrahimovic ġo Sporting Club u qal illi huwa ħajibqa' fit-tmexxija ta' Milan u ħajjieħu lil u jrid iwassal Milan għal top fl-Ewropa. Mela x'irrid ngħid? Mid-dera l-Arab ħajixtru 40% mit-tim ta' Milan. Mela, bażikament meta Cardinale Redbird il-grupp li jmexxi Cardinale xtraw il-Milan ħaduh b'550 miljun dejn. Issa x'ħajjiġri? Ħajinqata' il-loan l-Arab ħajaqtaw il-loan ta' Cardinale li għandu ma' Elliot huma ħajjieħdu 40% tal-klabb, ġifieri s'issa dawk huma l-ispekulazzjonijiet. Mela, jiena dak kien kollox minn naħa tiegħi, grazzi li segwejtuni, grazzi l kulħadd il min stabna ħin u bak l-awguri feluq snini, nistidinkom tibqgħu magħna li xissanna l-ħabib tagħna b'xandir rekordjata Mark Schembri għall-logħba Arsenal kontra Brentford u wara ħajkonna l-ħabib tagħna Andrew Salp u l-editur Antonello Abera illi ħajtuna li ħajspjegaw dak li seħħ il-bieraħ fit-tellieqa ġewwa ta' Saudi Arabja fejn Ferrari u spiċċajna it-tielet u għal darb'oħra erġa' rajna dominju miż-żewġ sewwieqa ta' Red Bull. Dak kien kollox minn naħa tiegħi jiena nerġa' nkun magħkom nhar il-ħamis filgħaxija. Grazzi u l-lejl it-tajjeb u l-ġimgħa tajba l kulħadd.
qed tfittex sofner ta' kwalità u li fl-istess ħin tibża' għall-ambjent kull tip ta' deterġent li jinkludu skassatore tal-platti u tal-art li fihom inti tista' ġib il-fixkun tiegħek tibża' għall-ambjent. Xarem oriġinali. Hemm 7 tipi ta' rwejjaħ differenti magħmulin minn ingredjenti naturali. Dan il-prodott ix-xarem oriġinali jinsab għal bejgħ mingħand il-ħwienet tal-Usos Fuso ġewwa Rabat, Imġar, San Ġwan, Żurrieq u Għawdex mingħand il-House of Party li jinsab wara l-Arcadia. Għal aktar tarif ċempel 21 45 0910 jew fuq il-paġna ta' Facebook Usos Fuso Malta. Kert, YouTuber ta' Arsenal, programm oħra Mixzone, fejn magħkom ħankun nitkellem u niddiskuti u nanalizza magħkom ukoll fil-fond il-logħba tal-bieraħ bejn Arsenal u Brentford. Rebħa 2-1, rebħa verament diffiċli għat-tintieni l-Arsenal, rebħa wkoll li tafadna fil-qoċċot ta' klassifika, żgur li wara Boxing Day ħadd ma sopana ħarġa nkunu hemm fuq, però l-bieraħ urejna li għadna fit-title race bla dubju u żgur li ħaqna nkunu hemm sal-aħħar tal-istaġun bla dubju. Il-bieraħ rajna formazzjoni kemm xi differenti, rajna ġiex tibdiliet fl-11 daw li kienu Ramsdale flok Raya u Trossard flok Martinelli. Martinelli għadu kemm weġġa ma' Sheffield United, jidher għadu weġġa, u Raya l-bieraħ ma setax jilgħab kontra it-tim li ġibnu ħollhom minn għandhom Brentford. Mela, kif diġà labna formazzjoni ta' 4-3-3, kienu Ramsdale, White, Saliba, Gabriel, Kivior, Odegaard, Rice, Jorginho, Saka u Trossard. Mela, ġo l-ewwel taqsima li offrit verament ħafna azzjonijiet perikolużi għat-tim tal-Arsenal, taqsima li konna ferm superjuri, nkunu fuq Brentford, ftit kienu perikolużi, nemmen li daħal ftit element ta' pressure ukoll f'din il-logħba għall-players u apparti pressure li ridna nirbħu biex niġu l-ewwel, hemm il-pressure tal-logħba importantissima ta' nhar it-tlieta fil-UEFA Champions League, żgur li qiegħda fuq moħħ il-players dik il-logħba u anke fuq moħħ Arteta, żgur. Kieku il-bieraħ ħriġna kif ħriġna logħbiet ta' qabel, nemmen li se nagħmlu iktar sostituzzjonijiet, iktar malaj ukoll fil-partita. Arteta ddeċida li ħalli dawk 11 għal 65 minuta, iktar minn sija Lopez innejdu ġifieri, kien hemm nemmen l-element ta' biża' wkoll, kon under pressure, għana Ramsdale l-bieraħ, Ramsdale għamel żball kbir fl-ewwel taqsima fil-gowl ta' 1-1 fuq wisa, dan ma klerjaħ, kellu iċ-ċans kol ta' dinja pratikament biex jilab kien hemm Saliba minna l-oħra waħdu, kien hemm Rice fin-nofs, però ddeċida li jżomm l-ballun iktar minn kemm suppost u issa b'intelligenza kbira kien fast out ma li ta' kien eżatt quddiem Ramsdale u x'inklerjaħ ħabat masiju baqgħet deħeġa l-asta. Il-gowl ta' Rice, ġimil ta' gowl, cross ta' Ben White il-bieraħ kellu ġiex assist ukoll, però l-ewwel gowl il-cross pinġut fuq ras Declan Rice u Declan Rice għal darb'oħra
l-logħbi deċiżivi bħal daw huwa player ta' point of difference fil-logħba. Tieni taqsima l-istess offrit chances minn kull aspett. Brentford kellhom chances perikolużi immens. Rajna dak ix-xut ta' Tony b'intelligenza kbira wkoll mill-ewwel minn kważi minn halfway line għalna ma għalibx li Ramsdale ġab save bil-Ireland dak il-ħin Ramsdale. U mbagħad kien daqqa ta' ras ta' Collins ukoll Ramsdale ġab save ieħor kbir fl-opinjoni tiegħi. Nemmen li patta għal dak l-iżball tal-ewwel taqsima dak is-save li żamna fil-partita u dan għal biex imorru nirbħuha wkoll l-logħba u żgur li kien ħaqna nirbħuha. Rajna dik il-lasta ta' Rice, dik il-lasta verament ħsibna li daqshekk il-logħba mhux se jidħol ballun ieħor ħajkun id-draw. Però meta tibda tafas ċans wara ċans u mbagħad żgur li ħajriżulta l-gowl ta' draw il-gowl tar-rebħa u kif wasal il-ġwil ta' daqqa ras oħra ta' Kai Havertz. White ukoll li ġammel assist fit-tieni gowl. Rajna dik l-intelligenza kbira ta' Ben White il-chip cross u Kai Havertz minn taħt il-lasta jela bil-flekken li żgur bla dubju tefawnaħa għalkemm miss il-ballun xorta daqqa ras kienet b'saħħitha u tefawna fil-vantaġġ u kif diġà qed fil-quċċata ta' klassifika. Kif diġà qed kien hemm element ta' pressure f'din il-partita. Fil-bidu donna bis-sibda naqsajja wkoll, però mbagħad once li ħadna l-possess f'idejna għamilna diffiċli ħafna Brentford biex joħorġu minn wara. Għalkemm il-logħba ta' Brentford kulħadd jaf x'kienet li jaqbdu bil-kontrattakk għamluha kemm il-darba issa oħra wkoll u dis-sena huma eklabu wkoll. Brentford huwa tim li verament tina l-kedet kull darba li jilagħbu kontrina, speċjalment ġal-Emirates. Għandhom rekord tajjeb ħafna ġal-Emirates. Dis-sena oħra ġew draw wkoll 1-1. Jiġifieri Brentford huwa tim li kif Ivan Toney huwa wkoll differenza fit-tim li jagħmilek il-logħba verament diffiċli bil-low blocks tagħhom ukoll bit-tlieta fuq wara, 5 fin-nofs, però bil-wingbacks trajnu niżlin daw kienu Roslev u Lewis Potter għal tim ta' Brentford. Kien hemm ħafna deċiżjonijiet ukoll kontrina l-bieraħ, fl-ewwel kellna ġiex penalties ċarissimi. Kien hemm penalty fuq Gabriel Magalhaes u penalty fuq Trossard. Daw jinkollu jiġbdu mill-corners. Dik kienet il-logħba tagħhom, il-logħba li verament pruvaw jinkollu jwaqqgħu l-momentum tagħna, jaħlu l-ħin, jaqgħu fl-art, jiġbduna. Kien hemm ħafna azzjonijiet fejn verament żgur referi Poltieni tal-VAR żgur li kellu bjar iktar breqqa u jtina tal-inqas u wieħed minn dawk il-penalties. Niġu għall-logħba ta' nhar it-tlieta għandna final ta' dejt hija logħba kbira ħafna għall-istorja tal-klabb ukoll kemm mal-plejers. Il-biegħa naraw ukoll ċertu plejers li mhux ma jkunux tajjeb kulħadd kien tajjeb, però dawk li għamlu fil-ġimgħat ta' qabel m'għamlux il-bieraħ, kulħadd jixtieq ikun preżenti għal dik il-logħba kontra Porto. Hija logħba ġad kbira ħafna, speċjalment għal-jom ukoll li tilab fir-round of 16 Champions League. Għandna bżonn goal biex immorru għal extra time, biex goals biex ngħaddu ħatkun logħba verament diffiċli oħra u jalla naraw tim tal-Arsenal li kompli avvanza f'din il-kompetizzjoni. Wara dik il-logħba mmorru mbagħad għall-international break, biex nirkupraw hekk kif niġu mill-international break nilagħbu logħba oħra kbira u oħra final ta' dejt għall-kampjonat Ingliż kontra Manchester City away. Dak kien kollox min-naħa tiegħi ngħaddu għar-riklami
kif niġu lura mir-riklami ħanaraw l-Endruzarb u l-Antonello Albiela biex jagħtu l-analiżi tal-Grand Prix tal-Arabja Sawdija. Grazzi u nsellem il-kulħadd. Il-fantazija u l-ispettaklu jiltaqgħu għand Game Breaker permezz tal-aħħar żewġ logħbiet li ħarġu fuq il-pjattaformi prinċipali tal-PlayStation u Xbox, Final Fantasy Rebirth u WWE 2K24. Dawn il-logħbiet issa jinsabu disponibbli fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara fejn bħas-soltu intom tistgħu tilqgħu bl-aqwa servizz li l-istaff tagħna lest joffri. Konferma oħra tal-versatilità u ta' kwalità dejjem aħjar li żżomm il-Game Breaker bħala l-aqwa logħob tal-PlayStation ġewwa Malta. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Il-Binkies by Pizza Madness tal-Pjetà issib pizzas bi kwalità maħduma bl-idejn u fil-forn mingħand chefs bi snin twal esperjenza. Pizzas tradizzjonali bħal margherita, capricciosa u marinara, kif ukoll oħrajn innovattivi bħal mango pork, seafood u pizza tortellini. Dawn il-pizzets issibhom għal prezzijiet veru konvenjenti li jista' jilħaq kulħadd. Għalhekk jekk għandek il-ġuħ u aptit ta' pizza tajba, ġaqna li ntiqsa l-luqaf tal-Pjetà u morru nieħdu pizza tajba mingħand Binkies by Pizza Madness. Għal pizzets ta' kwalità, prezzijiet għal but ta' kulħadd. Buonasera l kulħadd, buonasera Andrew. Biex il-mike, Andrew, mikrofonu. Mela jidher li Andrew bħalissa mhux qed jinstema'. Andrew qed tisma'na? Il-problemi tal-live ħanaraw naqra x'inhu jiġri Andrew. Antonello. Is-saħjar. Buonasera lilek Andrew, mela? U buonasera. Insellim lek Antonello l-lejl it-tajjeb. Mela, għanna naqfqux nitkellmu aħna l-Grand Prix tal-Arabja Sawdija li kellna l-bieraħ qabel ma nagħtu l-klassifika temi tas-soltu u temi li mhux. Imma naħseb illi għal dawħa l-kwarta li ġejjin nista' nistieden lid-dilettanti kollha tal-Formula wieħed biex jinaqdu magħna Andrew x'taħseb? Eżatt Antonello. Ħalli nkunu nistgħu ngħidu naqra tagħna fuq dak kollu li kellna l-bieraħ ġewwa Ġedda u nibdew bħas-soltu
billi intukom naqra ħarsa lejn il-klassifiċi illi kellna il-bieraħ fejn ħassoltu rajna rebħa ta' Max Verstappen fuq Red Bull, it-tieni spiċċa Sergio Perez fuq it-tieni Red Bull, Charles Leclerc it-tielet fuq Ferrari, imbagħad fir-raba' post spiċċa Oscar Piastri fuq McLaren, Fernando Alonso l-ħames fuq Aston Martin, George Russell is-sitta Mercedes, Oliver Bierman is-seba' fuq Ferrari, Lando Norris it-tminja fuq McLaren, fil-waqt li fid-disa' post spiċċa Sir Lewis Hamilton fuq Mercedes, Nico Hülkenberg l-10 għal-ħass. L-aktar dawra veloċità tellieqa għamilha Charles Leclerc ta' minuta 31.632, però iċċali għadu ma milx ir-rekord ta' trakkali ġdan baqa fidejn Hamilton. Insomma, fakunkom ukoll kull min jixtieq jintervjeni jista' jagħmel dan qegħdin live, nieħdu pjaċir ukoll nisimgħu l-kelma tagħkom fuq it-telqa li għaddiet Drew. Business as usual jgħidu l-Ingliżi. Rebħa dominanti b'mod assolut minn Verstappen. Mhux distak mhux daqshekk kbir daqs tal-Baħrejn, iżda naħseb importanti niftakru li kellna safety car din id-darba fejn ma kellix ġew Baħrejn u dik affettwat xi ftit dik id-distak iżda rebħa komda. Id-disa rebħa konsekuttiva tiegħu din jekk fil-fatt jerġa' jirbaħ it-telqa li jmiss ġol Awstralja jilħaq ir-rekord tiegħu stess tas-sena l-oħra ta' 10 rebħiet konsekuttivi. Vera tkun fuq medda ta' ġiex staġuni iżda jerġa' jilħaq dak ir-rekord. Din hija s-56 rebħa tiegħu fil-Formula 1. M'hemmx tajt Verstappen u li hu għandu l-karozza kif iritu. Sewwi fl-execution ottimu. Palissa nafu li Red Bull minn wara l-kwinti tista' tajt għaddejjin minn żmien kemm xejn turbulenti u jidher li kien hemm xi 4 xnijat illejla dwar il-futur ta' Christian Horner. Jgħidu li fil-fatt jista' jkolli jitkeċċa sakemm nerġgħu naslu biex insuqu Ekku, ġewwa l-Awstralja. Imma Max Verstappen kif jilbes l-elmu u jidħol u jibda t-tellieqa iżu xejn minn dan ma jaffettwah u qed rajniha fl-ewwel ġiex titlielaq s'issa ovvjament għad fadlilna staġun imma jidher favorit ċar għal dak ir-raba' kampjonat tiegħu. Le, ma nebda jien m'għandi ebda dubju fuq dak ir-raba' kampjonat ngħidu hekk. Il-question mark hija kemm se jħallilna. Kemm ħajirba' Kemm se jħallilna tliela għax aħjar ngħidu hekk. Naħseb jiena Se jkun jaf ikollok raġun ngħidu hekk. sa Monaco naħseb Monaco jaf tkun l-ewwel darba li forsi xi ħadd ieħor ikollu opportunità għal raġuni li Monaco għandek importanza kbira fuq qualifying. Eżatt. Għandhom race pace. Punt 4 ta' sekonda kull dawra on average. Tafx qed tajt. U laqas ikun vera qed jimbotta l-karozza biex ngħidlek qed jafas. Tant jafu li għandhom vantaġġ. Probabbli għandhom just a couple of tenths in hand jekk vera jridu wkoll ta' biex inkunu għedna kollox. Imma interessanti naraw jiksirx ir-rekord ta' rebħiet konsekuttivi tiegħu stess issa. Le mhux hekk kif dak huwa sabiħ forsi vera ħafna jgħidu erġajna, imma is-sabiħ huwa sakemm se jirnexxielu jestendi ir-rekord Naħseb tiegħu. eżatt kif qed tajt int, eżatt. U naħseb vera ngħidu għax boring, għax dominanti. Nassigurak li l-ebda telliqa ma tkun straightforward għalihom.
daw is-sewi għal jirbu, qatt ma tkun straightforward, minni. Kull ma tieħu nofs moment li titlef il-konċentrazzjoni u tlif trebħa fl-aħħar mill-aħħar kultant laqas l-apprezzaw x'verament ikunu qed jagħmlu dawn is-sewwieqa kif jidħlu ġo dik il-cockpit. Le, mhux U- hekk ifhimni, mhux Naħseb- hemm element ta' riskju wkoll li Bid-darba u elf. Fisser ħafna. fl-aħħar. Records wara kollox huma hemm biex jinkisru, ngħiduha kif inhi. Ferrari naħseb- let's take note, kompli. Naħseb jiena irridu niftakru kif jgħidu bl-Ingliż. The record books don't often get rewritten. U darba niftakar James Allen kien qala f'video klip li għamlu meta għamilt inkisar il-rekord tal-pole positions. But so savor the talent and that it takes to actually achieve these records. Vera misna ngawdu dawn il-fażijiet ta' records jinkisru waħda wara l-oħra fl-aħħar mill-aħħar, għalkemm forsi intix part star jew le fl-aħħar mill-aħħar. Eżatt. Le, Verstappen u li jien niftakar l-ura fl-2013 Sebastian Vettel jikser il-rekord ta' repit konsekuttivi meta għad-disa. Għaw min jgħidlek li Alberto Ascarja għad-disa u kol konsekuttivi. Astarja għadhom fi staġuni, voldiri. Dik waħda u t-tini net fil-verità għadhom fil-verità għax kien hemm l-Indy 500 kien għad 7 konsekuttivi, kien hemm l-Indy 500 li dak iż-żmien kien Formula 1 World Championship event u ma kienx insejt għax sem jew le, imma ma kienx mistenni jirbaħ dak iż-żmien l-Ewropej ma kienux jikkompetu fiha. Tisix ma li vjaġġar ma kienx bħallhom bil-lussu b'kollox. U mbagħad kien rebaħ tnejn oħra warahom. Allura hawn min qisu jiskonta t-telliqa tal-Indy 500 u jgħidlek li għad 9 repit fuq xulxin. Iżda teknikament li għad 7 fuq xulxin. Imma insomma allura fuq ta' Vettel li għad 9 jien għandi niftakara 10 snin ilu u tibda tgħid di ħaterġa' tinkiser u potenzjalment hija on the verge li tinkiser darbtej f'temp ta' sena. Infatti 6 xhur eżatt laqas sena. Insomma, biex ngħidu hekk mill-aħħar 25 tellieqa, ġifieri le skużani mill-aħħar 24. Verstappen, anzi nista' ngħid 25 għax nista' ninkludi l-aħħar tellieqa ta' s-sena tal-2022. Verstappen rebaħ 22 minnhom ta' biex ngħidu kif inhi. Ostrużi. Naħseb laqas fi żmien ta' Schumacher, issa jien ma tantx niftakar dak iż-żmien, bas laqas fi żmien ta' Schumacher ma kellna dak il-livell ta' Le, għax almenu fi żmien Michael Schumacher konna daqqa naraw il-Williams tirba, daqqa naraw il-McLaren, vera li Schumacher kien jiddominaħ il-kampjonat imma mhux dan l-estremità illi U naħseb iktar milli dejjem jirbaħ li kif qed tajtin. Isu il-feeling ta' ċertezza li ħajirbaħ li qabel ma nibda t-tellieqa ngħid inkun mit-darba u eċitat jew xi ħaġa x'inkun kważi ċert li ħajirbaħ, ħanajdu hekk ċertezza qatt m'hemm fil-verità fil-ħajja il-mewt imma Infatti il-forums u l-websites qed joħolġu klassifika parti, forsi nistgħu nibdew nagħmlu waħda wkoll il-klassifika mingħajr Verstappen. Fejn hemmhekk għalija bla punt, sinċerament. eżatt tkun interessanti biss biex nimorru għal Għat-tieni li għalija naħseb tema ewlenija u tal-tellieqa u li fil-fema tiegħi u naħseb biex mi jendru huwa il-driver of the day Oliver Bierman illi dan il-ħamis daħal jorqod li ħajpojaw f'moħħu preparata t-tellieqa tal-F2 li kien se jibda U tajjeb bil-Paul. propja t-tellieqa tal-bira għax tal-ġimgħa ovvjament il-grid jinqaleb, eżatt. U mill-ġimgħa fil-għodu jċempillu Vasser għandna bżonn flok Sainz. U għalija għamel wirja
kien sfortunat illi ma daħalx fi Q3 vera l-ftit imma Iva. l-bieħ ta' Wirja impeccabli, spiċċa s-seba, żamm warajh Lil Norris u l-Hamilton fl-aħħar parti. Voldir jiena lija personali għal-kemm il-bira ma tantx tajna nitkellmu minħabba li kelli inwarrab il-mobile għal xi ftit tal-ħin. Naħseb li driver of the day jiena l-bira ma kontentija, ma nafx inti jidru. Sinċerament votajtlu għal Driver of the Day fil-f1.com għax inti għandek l-opportunità tivvota għal Driver of the Day tiegħek, il-Driver of the Day li jingħata u għal-vot tan-nies. U rebaħ il-Driver of the Day for what it's worth. U rebaħ b'maġġorat skjaċċanti, il-Voldiri. Klassi għalieħu li għara debut vera impressjonanti, għamel kull ma seta titlob minnu għax najdu għakifini, anke kieku hija ġa diffiċli titħolek kieku beda bl-FP1, aħseb u għara daħal tajd li veru kellu l-Formula 2 il-ħamis li forsi jenitu jibdra trakka. Ma karozzi differenti ħafna ta' karozza differenti immens, baħar jaqsam għandek easily 15 seconds lap time difference, easily. Dik waħda. It-tieni ħaġa sija practice u ma bil-ewwel kellu jidħol qualifying da. Jiġifieri iċ-ċirkostanzi ma kienu xejn faċli. Bena r-ritmu b'mod gradwali ma marx ħażin fil-qualifying, naħseb jien sinċerament. Tajdli kien qiegħed kien sfortunat li ma daħalx fil-Q3. Dik waħda. Dik waħda. Hamilton, insomma, bejnietom. Insomma, taqta l-istorja fil-qasir. Naħseb diġa achievement li għadda minn Q1 jien, għax tajd li vera kien fil-Ferrari, imma qualifying mhux faċli. Malajr tista' tieħu żball ma tagħmilx ħin jew tkun out of sequence. U mbagħad dawk it-toroq ma tagħmilx ħin sura, tkun out of sequence, l-execution iġġiba ħażina. Jekk l-execution iġiba ħażina, qualifying ma tantx taħfer saret, speċjalment illum il-ġurnata. Ġifieri ġa box ticked li għadda l-Q2. Q2 naħseb kien hemm ftit żbalji minn naħa tiegħu, ir-red flag menitux. Naħseb jiena kien ikollu ċans aħjar mingħajr ir-red flag għax meta ħarġu l-bandira l-ħamra kien minarja kien qiegħed fuq flying lap dak il-ħin kienet jagħmel lap biqgħu. Imma dik it-telefna għal ritmu kienx qed jagħmlu jew le anke tipprepara, iżek titterġa' tidħol, tipprepara. U mbagħad għamel żball f'wieħed mill-laps kellu juża tajr ieħor ġifieri s-sekwenza hemmhekk infixel ftit u naħseb dik ukoll trid tqis dik li innuqqas t-esperjenza forsi deret hemmhekk. Imma ma t-tellieqa m'għamilx xi ġennata fl-ewwel dawra, fl-ewwel speċjalment fl-ewwel kantuniera jew tnejħa. Għamel overtake tajba ħafna. Għamel ġiex overtakes tajbi. Eżattament fuq Tsunoda. Kellu pace. Kellu pace diċenti ħafna on the whole. Naħseb jiena kien kompetittiv, naħseb ukoll ħaġa li ninsew għalkemm da isuq fil-Formula 2. Insa għal-moment il-baħar jaqsam ta' bejn il-karozzi li huwa minnu mid-darba weres. Il-fatt li inti qatt m'għamel telli qatt dik id-distanza għax il-Formula 2 minn għalija il-feature race ikun l-inqas numru ta' dawriet li jaqbes il-170 km. Mentri fil-Formula 1 huwa l-inqas numru ta' 305, actually. Jiġifieri dik qed tagħmel mill-inqas 100 kilometru iktar. Physically huwa għandek iktar sforzi fuqek, fuq il-ġisem, jiġifieri l-fitness mhix ċajta. Ma nistgħux ninsew dak l-aspett ukoll, jiġifieri tal-hemm assolutament debut sod ħafna. Irridu naraw x'se jiġri għall-Awstralja. Jiena nispera bħal kulħadd li Carlos Sainz ma jdumx majfi u nerġgħu narawh fl-Awstralja f'saħħtu
Kien ġo l-paddock il-bieraħ kienet jara t-telliqa ma nafx kienet l-iktar deċiżjoni għaqlija li hija given saħħtu imma. meta ġabuh. Infatti għaw min intqal li apparentament it-tobba ma tawx dak il-parir biex imur, imma jien mhux ħalli tħol fiha dik dawk affarijiet hija affarijiet tat-tobba. Imma ejja ngħidu hekk. Issa jmissna l-Awstralja, 15 oħra. Fuq l-Awstralja fuq nitkellmu. Iva mid-darba u elf, imma għandek ċans, mhix ċerta jidħol jew le, jalla jfiq sajns, jalla jkun f'saħħtu biex jerġa' jidħol, imma jiena naħseb kieku jiġi l-każ li għandhom bżonn reserve, issa vera mill-Formula 2 fil-weekend tal-Awstralja, jiena nagħti Berman ċans ieħor żgur. U naħseb ukoll għal Berman kien tajjeb li ċans ġieħ mal-Ferrari. Tajdli għala, all right, għandu teammate rebaħlu fairly easily, telliqa kienet mistennija sa ċertu punt dik il-ħaġa. Imma mal-Ferrari, vera għandek forsi iktar stennija fuq għax il-karozza ħjar mill-li il-kwet suq l-Alpin bħalissa li għal-iktar karozza f'ira li hemm naħseb. Fej forsi għaw min jgħadek memx expectation. Jina li ġa ma kienx hemm expectation li għafu u given li ċirkostanzi ma kienx hemm dik il-pressure. Allora naħseb imma fl-istess ħin isu għamel debut sod ħafna, kellu debut sod li jekk jista' qisu jispikka naqra iktar u joħroġ aktar hemm barra u isu in-nies jinnutaw aktar naħseb jiena dik l-aspett milli kieku saqġu xi Alpin fl-aħħar post u sempliċement idur. Eżatt. Tajdli all right, mhux qed nippretendi li ħajmur mill-ewwel mal-Ferrari permanenti jew xi ħaġa. Imma anke in-nies jgħidu all right, da meta saq mal-Ferrari kellu good race pace, race relattivament nadif, żbalji minimi, bena l-konfidenza b'mod gradwali. Jiġifieri hemm dik il-konfidenza li tajt eħeda nistgħu nafdaw fuqu bla ma nippretendu mill-ewwel. U interessanti naraw il-ħass joħdu xew le is-sena d-dieħla. Jidir li żewġ sewwieqa huma out of contract imma naħseb il-futur ta' Kevin Magnussen speċjalment naħseb huwa aktar inċert. Jekk ikolli ngħid x'naħseb dan l-istadju biss għadu kmieni ħafna. U naħseb fl-istessin ukoll importanti li anke jekk tiġi ċans l-Awstralja u jittellaq hemm fil-Formula 1. Ħajkollu 6 free practice sessions fil-Formula 1 dis-sena mal-ħass. Ħajkollu l-kampjonat tal-Formula 2. Importanti naħseb xorta jibqa' jkompli fil-Formula 2 biex ikompli jiżviluppa ma' dan. It's a learning curve għalih. Tallem 100,000 ħaġa iktar billi saq fil-Formula 1 u mbagħad iktar u iktar mal-Ferrari billi kieku saq tal-weekend fl-F2 għalih fil-Formula 2 għalih. 100%. Ma għattilet tema l-performance zonu naqra fil-qosor għalli xil-ħin. Kważi ħarab dru. Tema li xtaqt ukoll nqajjimna matul din it-tellieqa kienet il-fatta l-ħass. Inti ġa isek skim jgħid naqra fuqha, Andrew. Jiena personalment naħseb illi Magnussen għamel manuvra tajba ta' teamwork meta żamm il-vari. Is-sewwieqa kollha wara. Għalkemm daħaltu għal-boni kollha ngħidu. Biss għamel affeġġa. Jana għadrej, Mark. Eżatt, ta' xaffiġa fuq għalbu. Biss minnaħa wara ħadu l-punti permezz ta' Hulkenberg ta' min jgħid ukoll li huwa l-ewwel punt wara l-era Gunther Steiner. U fil-fema tiegħi naħseb illi għamel xogħol sew min-naħa ta' teamwork imma naħseb Magnussen ċertu inċidenti
bħalma rajna jagħmel mal-bon. Le, Affeċ, Magnus. Għal-kem għamel bieċa xogħol tajba biex jen il-Hulkenberg. Kellu telli askrapi, ħanajdu hekk. Biex najtek fuq il-ħass, jidher li ħarġu karozza diċenti, relativament diċenti, sissa dis-sena. Jidher li huma isom upper midfield team, ħanajtek, mhumiex backmarkers, żgur, nasib dik l-Alpin. Nasib jekk kolli nsemmi sewu ieħor, Ricciardo kien kemm xejn diżappuntanti u deludenti għalija l-bira. ħafna, jekk qed jimmira li dak it-tennis il-ġumma Red Bull ma tantx qed jgħinlilu nnifsu. Ħanajdu hekk. jistax jagħmel dan it-tip ta' Jiena sissa minn duġi lura ma konvinċinix li ħaqqu dak it-tennis il-ġu tar-Red Bull, ħanajdu hekk. Inkluż is-sena l-oħra jkolli ngħid. Infatti Iżda veru s-sena l-oħra kien ftit sfortunat illi weġġa' Ġo Zandvoortu falla jidir li tlet lila, erba. Kronika Ricciardo spiċċa 16 il-post dawra wara ir-rebbieħ Max. U kellu xi slow pit stop ukoll li manage is-sitwazzjoni laqqas. Imma le kellu telli għal kemm xejn deludenti. Eżattament. Mela, qabel ma nagħlqu letteralment 30 sekonda kull wieħed għandu biex nitkellmu naqa' fuq it-tellieqa tat-timijiet rispettivi tagħna, ħanibda jiena bit-tellieqa tal-McLaren u mbagħad tista' tkompli inti bit-tellieqa tat-tim tiegħek il-Mercedes, prattikament dis-sena issa ġejja ġlieda bejnietna t-tielet post tal-kostrutturi. Jiena ngħid għalija irnexxielna nġibu kuntent bit-tellieqa ta' Piastri illi irnexxielu jiġi r-raba' tellieqa fejn ma seta ma kellniex niġu r-raba' għax anki meta tkellem il-kapo wara tmiem il-tellieqa fil-pre-race show fuq Sky qal illi kellna nbagħtu biss is-safety car bis meta daħlet is-safety car l-inċident ta' Stroll, same old Stroll, biex niftehmu ġara bħas-soltu ħanejdu hekk. Piastri għamel dak li kellu jagħmel, daħal, u Norris baqa' barra. Ma kellhomx għażla Antonello b'Norris. Ma kienux komdi bid-double stacking. Kienet tkun kien hemm perikli kbar biha. Le, kien hemm perikli kbar. L-ewwel nies kienu viċin ħafna ta' xulxin. U kellhom karozzi bejniethom. Jiġifieri Norris kien daħlu l-lebta wara. Almenu daħlu l-lebta wara. Xorta kien jitlef ħafna pożizzjonijiet. Fil-verità ma kienx hemm alternattiva. Il-ħsara ma tantx kien hemm alternattiva ottima at that point. Il-ħsara saret bis-safety car tista' tgħid minn daqshekk. Eżatt. Jiena minn ħadd però Norris qed narah illi qed jibda jbati naqra mill-pressjoni ta' Piastri, u biex nkun qed kollox. U dan huwa l-messaġġ li ridna din l-sħab is-supporters tal-McLaren. Ma rridux nirraġunaw Norris jew Piastri, rridu nirraġunaw McLaren. Mela, jekk Piastri ġab ir-riżultat, mela bravu Oscar għax il-punti ġew għat-tim. Naf li forsi Lando Norris xorta ġab 4 punti ħanajdu hekk ukoll. ħanitkellem naqra għalija. Fiċ-ċirkostanzi mbagħad kienet l-aħjar li seta' jagħmel. Le, mhux hekk, ma ħanitkellem forsi ħanitkellem fuq personali, mhux ħaddaq ngħid, ma nixtieqx ngħid li għandi dik il-bajs lejn Norris, imma ovvjament il-Norris jiena nqisu bħala first driver. Imma u dan huwa l-messaġġ li xtieq ngħaddililkom is-supporters tal-McLaren qabel ma nħalli fidejn għandu biex jitkellem naqa' fuq il-Mercedes. L-aħwa Piastri jew Norris l-importanti it-tim l-ewwel issa illum ġab il-punti Piastri mela nifirħu għal Oscar. Darb'oħra forsi jmur tajjeb Norris mela nifirħu għal Norris. Biss Fil-fatt fl-ewwel tellieqa Norris ġab il-punti. Eżatt, biss l-ewwel it-tim u mhux is-sewwieqa biex inkunu ċari. Piastri għamel tellieqa tajba, kuntent ħafna bil-wirja li għamel l-Awstraljan il-bieraħ u importanti li jkun hemm ħalli jibdew itellaw il-punti. Andrew, l-kummenti tiegħek fuq it-tellieqa tal-Mercedes ħalli noħorġu klassifiċi u nittużutu. M'hemmx xi Ma nafx.
ma tantx seta' jagħmel wisq għalija. Teliqa deludenti għat-tim, il-karozza miexem, inutli nduru mal-lewża. Hija kważi fourth best, verament, at best it-tielet l-aħjar ħanajdu hekk. Ġifieri teliqa f'ira ħafna. Hamilton spiċċa f'sitwazzjoni simili bħal Norris fej ma setax jidħol ħabba double stack, kienet tkun problematika x'inti qed ħabba li Norris baqa' barra, imma l-istess ħaġa ġrat lil Hamilton meta tkun hekk. Naħseb ukoll importanti ngħidu li insa Hamilton imma l-McLaren ukoll forsi għaxet li Piastri kiseb riżultat mhux mistenni. Naħseb inithom il-fatt li għalkemm kellu debut sod Bermin, il-fatt li Sainz kien barra naħseb għenet li t-timiet l-oħra sa ċertu punti jiġbru naqri iktar punti. Jispiċċaw ftit aħjar milli forsi passru. Le, ma Hamilton jekk ikolli ngħid anzi għamel biċċa sew bil-limitazzjonijiet kollha jiddefendi kontra Piastri waraj. Qabel li seta' jagħmel f'dak l-istadju għalija m'hemm xejn biex vera taqdef. La semmejt il-battalja Hamilton Piastri oħra li naħseb ġbit. Ma ninsewx li Hamilton kien out of position fil-verità at that point. Le, ma jina li qed naħseb ġbit konklużjoni wara t-tellieqa ħammu nerġa' fuq il-McLaren hija li il-biża li għandi huwa li fit-trak hekk veloċi bħal marajna f'Ġedda, bħal marajna bħal ma staħna raw il-qudiem qed iġuni frasi Spa u Monza, l-biża tiegħi hija li se nbagħtu fihom dat tlielaq. Wieħed jittama li dal-famuż aġġornament li ġej fiċ-Ċina iwiet naqra isjed. Naħseb jiena waħda mid-difetti hija DRS in-nuqqas tal-effiċenza tad-DRS manage għax għalkemm kellu DRS su qatt ma der. Mercedes mill-banda l-oħra waħda mill-difetti ċar. Iva wkoll imma anke l-effiċenza tal-wing u hekk dik taffetwa imma lura fuq Mercedes hija ċar li fil-high speed corners l-ebda sewwieq m'għandu l-konfidenza bil-karozza, ir-rear end der ira immens u batew ħafna fil-fatt. Hamilton kienet jiġret ma' Norris lej l-aħħar parti tat-tellieqa. Kull darba fl-ewwel settur Norris kienet jaqtaw kważi 3 kwarti ta' sekonda, bat ftit Hamilton kienet jirkupra mbagħad naqa' DRS dana ma' fil-high speed il-karozza tidher battuta ħafna u ġaj minn kwiete fil-kamp bis-simulations reġgħu jidher li hemm xi underlying problem serji, ifisser. Le, wirja ġast ħadu il-massimu ma il-level mhux tajjeb, inutli ndur mal-lewża. Mela, nagħtu ħarsa lejn il-klassifika tas-sewwieqa fit-tmiem il-Grand Prix tal-Arabja Sawdija. Verstappen 51, Perez 36, Leclerc 28, Russell 18, Piastri 16, Sainz 15, Alonso 12, Norris 12, Hamilton 8, Berman 6, Troll u Hülkenberg punt 1. Jiena naħseb li fil-ferma tiegħi Russell il-raba u naħsibx li għandna l-fejn gorru Andrew u anki il-fatt li tista' ġiex tiġrijiet Piastri tara l-ħames u għatturja wkoll ta' ħanejdu hekk ir-riżultati pożittivi illi ġabu f'da żewġ tiġrijiet. Immorru għall-kampjonat tal-kostrutturi Red Bull 87, Ferrari 49, McLaren 28, ovvjament sodisfat ħafna b'dak it-tielet post. Importanti li jinżamm ukoll Mercedes 26, Aston Martin 13, Haas 1 dawk huma il-riżultati tal-klassifika tal-kostrutturi fuq l-Aston Martin. Taqt ngħid kelma qabel ma nagħlqu ma stennejt iżjed jiena fil-fatt kont qed naħseb li Alonso kien kapaċi biex jispiċċa podju. Le,
ma stennejx podium. Ferrari jidru a clear second best dis-sena, jidru għalkemm level wara Red Bull, ejja ngħidu Red Bull klassi għalihom. Ferrari mbagħad huma livell għalihom ikkumparat mal-oħrajn mbagħad naħseb. Allura tistenna podium kienet naqra ottimista. Iż-żejt fi xi tiegħi. Jista' jkun ukoll. Mela, aħna naħseb li dak kellna xi ngħidu fuq din it-tellieqa sa 15 oħra semmorru fl-Awstralja tellieqa filgħodu. Mini filgħodu. Mini filgħodu nqumu bil-kwiet naraw it-tellieqa u mbagħad nidħol bl-analiżi. Potenzjal ta' safety cars din it-tellieqa jiġifieri u b'nadar ħomor li stawħa ħarbtu naqra ukoll il-klassifika ma nixtieqx deni lin-nies imma Is-sena oħra kienet eventful li kollha ngħidu. Fil-fatt jidin nispiċċaw biss. Tajjeb u tilfu. Kienet marrit xorta naħseb kien jirbaħ Verstappen ma kien spiċċa bil-magna marritlu. Spiċċaw biss nax il-karozza s-sena l-oħra fl-Awstralja. Bej reliability u bej ħabtiet. Ġifieri. Eżatt. L-unika ħaġa ċerta li ħajkun hemm f'Melbourne hija li ħanaraw naqra iżjed b'nadar oranġjo fil-trakka. Għaliex ovvjament għandna sewwieq Awstraljan li t-tama tagħna tiegħi għall-inqas hija li Il-McLaren ilhom din hija raba' staġun, dan hu raba' staġun konsekuttiv. Sewwieq Awstraljan mal-McLaren, orajt vera fl-2020 ma kienx hemm. It-tieni waħda voldir minħabba l-Covid ma stajniex immorru. Fl-2022 marru tinsiex Ricciardo l-Awstralja. Dit-tielet waħda minn daqshekk McLaren b'sewwieq Awstraljan. Jiġifieri, mela nifqu hawnhekk għal-lejla qabel ma nagħlqu imma grazzi wkoll lill-sponsors tagħna. Binkies by Pizza Madness li huwa l-sponsor uffiċjali tal-videos kollha relatati mal-Formula 1 tal din is-sena u l-sponsors l-oħra ta' Mixzone li huma Chemical Cleaner Catalan, Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Nfakrukom ukoll biex tużaw is-servizzi ta' dawn is-sinjuri il għaliex indirettament tkun qed intejnu l-kamra sportiva tkompli tikber. Nfakkarkom ukoll illi dal-programm minn ftit se jkun fuq il-YouTube channel tagħna daqstant tinsewx tidħlu u tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn bil-kontenut illi noħorġu ta' kuljum matul fuq il-paġni tagħna. Il-programm li missa jkun għadha fid-9 fejn se jidħol se jkollna l-Mark Xkembri li ħajkummenta fuq Juventus Atalanta u mbagħad nidħlu live ma' Karpajnis għal Fiorentina Roma u Julian Grishti illi ikun għadu kemm ġej mill-Liverpool u mill-ajruplan dritt tal fuq il-mikrofoni ta' Mixzone biex jitina reazzjoni tiegħu fuq il-logħba Liverpool Manchester City. Andrew, grazzi tal-lejla naqgħod magħna. Grazzi lilek Antonello s-soltu, il-lejl tajjeb lil kulħadd u tinsewx li dan il-video issa jittella fuq YouTube. Eżattament kif għadna kemm għedna Andrew ukoll ħajaġġornana bir-rokla tiegħu fuq il-Formula 2 għadha filgħodu u naħseb li għal-lejla m'għandniex iżjed aġġornamenti x'intellaw għada jkollna filgħodu darts u l-klassifiċi kollha MotoGP. Sa frattant Antonello biex nagħtu aġġornament dirett, Fiorentina jinsabu wieħed b'xejn minn fuq mar-Roma. Barnis mhux sejħu pjaċir bih dar riżultat. Imma insomma sta nħallu l-kajn jitkellem għada. Huwa riżultat parzjali ovvjament. Eżattament, tista' nħallu l-kajn jitkellem għada fuq din il-logħba. Il-lejli tajjeb ħbieb, aħna narawkom fil-programmi li ġejjin. Ħudu ħsieb. Thank you.